Issa kien hemm minawguralek, inawguralek anke jien u ħafna nies oħra eluf li awgurawlek naf, però wkoll kien hemm minqal u kienet konsistenti din sa da se jmur hemm u ikompli jagħmel ħsara lil Malta x'inti se jkollok kariga importanti. Vera inti jekk se tagħmel, se tieħu l-opportunità. Ħanajdlek, jiena naħseb il-ħsara lil Malta diġà saret u jinsab immur hemmhekk biex dik il-ħsara insewwiha. Isem pajjiżna tkisser mad-dinja kollha, ma tkissirx minħabba fija f'ġieħ kemm hemm. Tkisser minħabba illi kellna gvern korrott li ma korruzzjoni pruvaw jattuha billi qatlu ġurnalista. It's as simple and clear as that. Jiena ħammur hemm biex isem pajjiżna fiċ-ċokon tiegħi nagħti kontribut biex nerġaw nibdew innatfuħ. Imma fl-istess ħin biex innatfuħ irridu namlu l-parti tagħna biex innatfu. Ekku, dik se nridu nibdew aħna biex innatfu. U se nkun hemm ukoll iva u ma ndejjaqx ngħidha biex nara illi pajjiżi jerġa' jsir demokrazija. Jien nifhem, ta' nifhem pereżempju li tmorru anke l-MPs tal-Partit Nazzjonalista jmorru jitkellmu jagħmlu ċara sbaħna mhux il-poplu Malti, mhux il-gvern ta' dak il-gvern korrott mhux il-poplu Malti nifhem. Li ma nifhimx biex inkun onest meta niġu biex nivvutaw. Li tivvota kontra pajjiżek naħseb in-nies di ma jaċċettawhiex u ma jifhmuhiex. Almenu ta' stieni, ma nafx taħseb infuqa. Le, ma naqbilx miegħek, u ħanajdlek għaliex. Li kieku, għax aħna għamilna pressjoni hawn Malta, kemm għamilna. Li kieku sibna min jismana, min jiċċaqlaq, min jieħu responsabbilta, min jarresta lil xi ħadd, kieku ma kienx ikollna. Ma ta' stieni l-Ewropa. Kieku ma kienx ikollna l fejn immorru l-Ewropa. Meta hawnhekk sibna ħajt u ħajt ma stajniex iwaqgħuh. Bil-fors trid tlajnuna, isma' wara kollox, Pep. Aħna l-fejn tħallna fl-Ewropa. Aħna tħallna fl-Ewropa biex il-valuri tal-Ewropa li huma tagħna wkoll għax aħna Ewropej. Id-demokrazija, il-ġustizzja, ir-rule of law, dawk il-valuri ma jibqgħux fuq il-karta imma ngħixuhom. Meta kont qed miegħek u qed nitkellmu taf kif jiġifieri s-suġġetti għall-melu tal-programm u hekk qed lek issa tmur hemmhekk u Defni Caruana Galizja, semmejna Defni Caruana Galizja. U inti qalt li illi se tiftakar fija ħafna hemmhekk għaliex. Ser niftakar fija ħafna, għaliex ovvjament fil-kariga tiegħi jiena ser inkun il-persuna dejjem bil-qiegħda ħdejn il-President tal-Partit Popolari Ewropew. Inkun jien illi nkun qiegħed nipprepara x'għandu xi jgħidu anki meta jindirizza l-medja u s-sala fejn jindirizza l-medja illum hija msemmija s-sala Defni Caruana Galizja. Il-Parlament Ewropew fil-fatt kien l-iktar istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea illi għen lill-Malta. U din kienet turija ta' rispett lej Defni imma kienet turija messaġġ lill-Malta minant il-Parlament Ewropew illi aħna qegħdin magħkom. U jiena nkun dieħel u ħireġ f'dik is-sala u ħankun qiegħed niftakar f'Defni allura il-ħin kollu kif inhuwa xieraq.